għam inħossu li baqalu ftit ħajja u kultant hawn min jibda jaħseb li la darba baqa' ftit il-ħajja tiegħu jew tagħha ma tiswix. Lil dawk li b'xi mod jgħaddilhom minn moħħhom li jtemmu ħajjithom qabel isejħilhom il-mulej, aħna għandna nieqfu magħhom, ngħinuhom kull mezz fil-kura biex itaffu l-uġigħ, indawruhom b'imħabba u għoża, nuruhom l-appoġġ tagħna, infakruhom li dejjem jibqgħu eħżies. Ma jkun qatt li naħsbu fil-qtil bħala soluzzjoni. Il-qtil ta' min qed ibati u allura aħjar jeħles. Ma jkun qatt. Ma jkun qatt li aħna nkunu kompliċi fil-qtil. Alla għalinna ċaru tont, la toqtolx. Għalhekk iva l-ħajja u nużżu l-ħajja bl-imħabba.